Isem Malta se jkun jider fuq is-settijiet tat-televiżjoni ta' 650 miljun spettatur f'diversi pajjiżi madwar id-dinja li nhar is-sepp li ġej se jkunu qed ftuħ tal-Ġiro d'Italja. Il-logo ta' Visit Malta se jkun l-isponsor uffiċjali tal-Ġiro d'Italja ta' din is-sena li tintemm f'Ruma fit-28 ta' Mejju. Bek, Malta għed tiġi reklamata bħala destinazzjoni turistika ta' eccellenza fil-waqt li tina ta' vizibilta' internazzjonali. Il-logo tal-Visit Malta se jkun qed fuq it-televiżjoni u fuq pjattaformi tal-medja soċjali, fil-waqt li se jkun hemm stand fruma li se jkun qed jilqal il-viżitaturi u reklama lil pajjiżna. Il-Giro d'Italja ġie stabbilit fl-1909 u huwa avveniment mill-aktar prestiġjuż fid-dinja ta' ċiklizmu. U għaw kol wieħed mill-aktar avvenimenti segwiti internazzjonalment fil fatt l-avvenimenti xandar f'madwar 200 pajjiż madwar id-dinja u fuq il-medja soċjali kunem 4.2 miljon segwaċi ta' dan l-isport. Men barra ek il-logo ta' Visit Malta se jkunu kol fuq il-flokkijiet u l-mezzi ta' trasport ta' tim Eolo Kometa. L-ex champion tal-ġiro d'Italia u ċiklista professjonali Valerio Agnoli spiega li permezz ta' dan ir reklam isem Malta se jkollu vizibilta kbira. Put the name of Visit Malta in the world of Juditalia is a, a, a big result because um, the, this project we started two years ago with the Cometta cycling team is uh, a professional rider this year's ride from the second time to Juditalia and have the Trophy of Malta. Have the name of Visit Malta in the world of Juditalia I think is the big, big result to put the name of the Malta around the world. u l-istess nota tkellem il-kap eżekuttiv tal autorità tat-Turiżmu Karlo Mikallef. Aħna kellna din l-opportunità li nirreklamaw viżit Malta waqt il-Ġiro d'Italja u bih il-ħu madwar 200 stazzjon ta' televiżjoni madwar id-dinja. Miljuni ta' spettaturi fuq is-social media, dan huwa platform importanti u innovattiv sabiex nipromovu d-destinazzjoni Malta għawdex. Minħati il-Ministru għal-Turizmu Clayton Bartolo spiega li turizmu sportivi forma part integrali mid diversifikazzjoni tal-prodott turistiku ta' pajizna. U għaspiega li din n-neċċa turistika tejn biex iġu attirati tipi differenti ta' turisti li kunu interessati li jizuru l-gżeri Maltin jew ja aktar minnek jiparteġipaw f'xi avveniment sportif pajizna.